Preview. Preview. Il-lejla tajba l-kulħadd, nittama li kulħadd kellu weekend tajjeb, aħna l-Milanisti nistgħu ngħidu li għalaqna weekend mill-aktar pożittiv wara prestazzjoni mill-aqwa illi l-bieraħ il-Milan, tim ta' Milan immexxi minn Stefano Pioli ta' kontra ir-Roma immexxin mill-ħabib ta' ġona Giuseppe Mourinho. Qed inkun sarkastiku mhux ħabib tagħna. Jiena però onestament, kif bdiet il-logħba stennejt li mhux ġejja mhux ġejjin 3 punti għaliex fl-ewwel 3 minuti konna jisna l-ewwel 3-6 minuti konna jisna għadna ma qbadniex ir-ritmu, però mbagħad jisna mis-7 minuta li bdejna ġejjin u fl-aħħar wasal mument sabiħ jiena ngħid għalija tal-is-season kien l-isbaħ mument meta l-Franċiż Yacine Adli sab ix-xibka wara 10 minuti Pulisic pass tajjeb lejn Raiders u Mbappé pass tajjeb lejn Adli li kontrolla tajjeb u sab ix-xibka wara 10 minuti li tefa' lit-tim ta' Milan fil-vantaġġ. U din ħaġa oħra illi qiegħda tirrifletti l-iżbalji li għamel l-aħħar sentejn Stefano Pioli meta is-sena l-oħra ma taleb da ċans il-Yacine Adli jew inkella lab biss xi ftit minuti. Mela, mentri wara l-bieraħ u anke dan is-season kulħadd jaf xi plejeru u jista' jkun hemm imma jaqbix miegħi però jiena naħseb illi postu huwa wkoll fit-tim nazzjonal ta' Franza. Għaliex kellu prestazzjoni mill-aqwa u rajnih kullimkien fil-ground jagħti l-għajnuna l-sħabu u fl-aħħar mill-aħħar huwa plejer li jiġġieled għal flok. Għalkemm nemmen l-ewwel taqsim ultimat wieħed xejn, però mbagħad ftit minut wara ġab sejf tajjeb Mike Manjan fuq Cristante li naħseb dak l-unika ċans perikoluż għat-tim ta' Roma tul il-partita kollha u mbagħad hemmhekk għalaqna l-ewwel taqsima bl-iskor ta' wieħed b'xejn, mentri ovvjament biċ-chances ta' Pulisic ta' Loftus-Cheek u l-lasta ta' Theo Hernandez nemmen li stajna kabbarna il-vantaġġ fit-tmiem l-ewwel taqsima, però l-lob mhux dejjem jitħaq kif trid inti. It-tieni taqsima, kwarta wara t-tieni taqsima fil-55 minuta, għat-tieni darba dal-istaġun u konsekuttiva wara kontra Empoli sab ix-xibka il-Franċiż Olivier Giroud. Wara cross tajjeb min-naħa ta' Simon Kier bid-daqqa ta' ras tajba li sab ix-xibka t-tieni darba u l-iskor sar 2-0 favur Milan għalkemm forsi Cristante prova jilab ċertu logħba li mbuttaħ Pulisic jew hekk u ma kienx il-każ għaliex rajni waqa' però prova jilab logħba bħalma jagħmel kull plejer biex jipprova ovvjament jigwadanja punti għat-tim tiegħu, però ma rnexxilux u mbagħad ħana 2-0. Ikolli nagħżel ġiex players li disappuntawni mill-bieraħ qabel ma nkompli kienu Rafael Leao. Nemmen illi kontra Empoli nemmen li kien aħjar għax għamel però l-bieraħ jisnu ma rajniex il-Rafael Leao illi nafu aħna nittama illi jerġa' jsib saqajh malaj kemm jista' jkun. Mid-djera l-bieraħ Ġeri Kardinali u Zlatan Ibrahimovic niżlu jkellmu lit-tim nispjera li fil-ġimgħa li ġejja kontra Udinese Ibrahimovic jaqbad ir-Rafael Leao minn xaru u jkellmu kif għandu jkellmu. Naħseb id-disciplina fit-tim Ibrahimovic jafa iktar minn kulħadd u naħseb kemm ilu li ġiju naħseb għamel ċertu effett u qajjem ċertu karizma u enerġija fit-tim li tama li jkomplu ġejjin ir-riżultati. Davide Calabria nemmen li kellu logħba tajba, però biżball li għamel il-bieraħ bil-fawl li għamel li ingħata penalti għal Roma li ma kienx hemm l-ebda dubju li kien penalti
Hemmhekk para desselep il-Mike Mannion u l-iskor ġiet 2-1. Kif ġila 2-1 hemm moħħi beda jmur fuq il-lob Napli u Lecce meta tlifna vantaġġ ta' 2-0. Għax ovvjament 2-1 u nemmen li dawk il-5 minuti Roma qishom daħlu daqsxejn fil-logħba. Però mbagħad fil-85 minuta b'azzjoni brillanti u gol mill-isbaħ ta' Teo Hernandez illi qala il-parta bl-iskor ta' 3-1 u wkoll il-lasta ta' Yunus Musa illi kulħadd qed jistenna il-gol ta' Yunus Musa li naħseb il-bieraħ l-iktar darba l qorob biex jagħmel l-iskor 4-1. Il-logħba ntemmet li ta' wieħed nemmen illi kienet prestazzjoni mill-aqwa nemmen li l-unika żball kien ta' Davide Calabria, nemmen li Stefano Pioli uża moħħu tajjeb u nispjera li ħa il-lezzjoni x'kapaċi jsarraf Yasin Adli li naħseb kien il-plejer tal-logħba flimkien Matteo Hernandez u naħseb il-bieraħ fl-istorja tal-Milan nistgħu nsemmuha il-ġurnata dej Franċiżi għaliex it-tlet goals waslu minn plejers Franċiżi. Nittama issa jmissna l-ħsibt li ġej kontra Udinese away li ilna ma nerfħulhom mis-sena 2021, skużawni mort il-sena l-ura, 2021 għax tajjeb illi ngħidu li fis-sena l-irbaħna l-kapna ġina drow jħebbu jħatu s-sena l-oħra magħhom klifna klita bwieħed huwa tim illi dejjem itina kedda meta nkunu ħanlabu f'darhom. Nittama illi din id-darba ukoll nġibu 3 punti wkoll ġo Udine. Jiena dak kien kollox minn naħa però għalissa wara jidħol ħabib tiegħi Karl Parnis biex jagħti diskussjoni Milan u Roma, però nistednukom biex tibqgħu magħna għaliex wara Karl Parnis, skużawni riklam, però wara r-riklam jibqgħu magħna għaliex ħanitlu jiena u Karl Parnis biex niddiskutu il-partita tal-bieraħ. Dak kien kollox minn naħa tiegħi għalissa narakom minna u ftit tal-ħin ieħor. Grazzi. Buonasera. Ċiħsib toħod nikbi? Nisradda dak iż-żmien? Għalfejn għod. Namel nervi? Għod ninħaraq. Bil-Malti għennu pjaċi. Stejdu li mel-enti dem tuħu pjaċi. Iħva, aħna minnux pjaċi. Meta nara ċerti affarijiet jien, ma jistax ikun, ma nħux pjaċi. Affarijiet li ngħid żmien. U qed jimmaterjalizzaw ruhom. Profeta minix. Imma li ir-Roma spiċċajna tim li nqajmu l-mejtin. Issa sar stat ta' fatt. Iġifieri, mun neħħi xejn mill-mertu ta' Milan li dawn kunna minix sor loser, imma laqqas irid inkun imbagħad allużjoni għat-tim ta' Milan li qed jasbu li għandhom xi tim jew xi ħaġa meta aħna fil-vera sens tal-kelma m'għandna xejn. Imma m'għandna xejn. Mhux għax m'għandna xejn, m'għandna xejn. Għax is-sur Mourinho baqa' jgħidlek 0 titoli u affarijiet hekk. Nifhimni. Mhux jimpenja ruħu 200% jew 100%, imma qed jimpenja ruħu 5%. Basta niġġieldu ma' dak, u basta niġġieldu ma' ieħor, u mbagħad jista' jikkonferma Magri li qegħdin fiċċett magħna. Tfajtilhom video tat-tifel tiegħi, tifel ta' 9 snin, għamlu azzjoni kważi vantaġġ. Ħaġa li biex naraw ġaru ma rridu mhux binoculars, imma teleskop. Jien, għannuni, qed nara l-lob b'rispett ta' dan it-tim ta' sfabi. Għax m'għandniex narhom b'entużjażmu, tlift il-passjoni, tlift nagħmlu tgħidu l inti supporter hekk. Minix supporter hekk. Biss meta tara all right. Li tim bir-rispett kollu bħal Milan. All right. Li dawn all right. Għandhom raġuni jiferħu. Imma r-rebħu magħna ma' tim bla lob
għalija jiena. Isek mort tal-boxing u m'intix tiġġieled ma' Tyson, imma qed tiġġieled ma' wieħed għadu jibda. Biss ħa ngħidilkom ftit trendi kont tal-logħba. Mela l-Milan 17-il xut, 12 Roma. On target 5 kull wieħed. Possession ir-Roma kellhom 52 u l-Milan 48. Passaġġi ir-Roma 499, il-Milan 472. L-akkuratezza fil-passaġġi il-Milan kellhom dak il-perċentwal iktar bi 88% u r-Roma kellhom 87%. Fouls ir-Roma mlu 9, il-Milan 12. Yellow cards kellhom 2 il-Milan 3 r-Roma. Offsides ir-Roma kellhom 5 fil-waqt li il-Milan kellhom 1 u corners kellhom 5 r-Roma u 2 il-Milan. Biss wara ħajkonfermalkom dal ħanejt għax aħna għandna ċett bejnietna u dik ċett tibda minn filgħodu u qabel tal-flaxija ma tafx. U magri nħobbu nirrispettaħ tifel tal-ġen imma fi gwerra ħdejja ma rridux. X'bam il-ġimgħa ngħidu issa qed naraħ in-naħa l-oħra jitħaq. Jgħidlu ħaterpunna, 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 ħaterpunna. Sal-bieraħ da ma tnejn b'xejn u mbagħad ġejna tnejn wieħed beda jgħidli fadal, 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 fadal. Missa dak inħalluh għal wara. Mela, Mourinho qed jissemma wkoll issa f'daqqa waħda għax għandna ċert interess partikolari batuli artiklu llum qalu li x'taħseb. Hemm l-ombra ta' De Rossi. Jiena fl-opinjoni tiegħi fuq De Rossi għalissa lil De Rossi ma naħarqux. Xiġifieri. Ħaġa naħseb li jiena kieku issa fejli indaħħal subajja f'għajnejja u nibqa' Mourinho. Għas impaxxieħ. Dak hekk. Għandu tradizzjoni kif għandu t-titli bi prosit li rebaħ, għandu tradizzjoni li da ma sentej għat-tielet sena jaqbdu virus. Jaqbdu virus ikra, ġifieri u għamela ma' diversi timijiet da. Bomba, għanejli, u jenek namel. 3 miljoni u nofs ta' xejn. Tas kemm kont inbirlu mek għalt li l-mara. Għalt li immin tifraħ meta ġi Mourinho, ma tifraħx. Biss, b'sart li ħajġi dal-moment fejn ħankun waħed mill-anti-Mourinjani. Tgħid li qed tgħidlek, vera telfuna l-Ewropa League issa għandi ħa missa dak passat. Ħanibqgħu newdnu fuqha. U ġibna morna Champions League dis-sena. Konna spiċċaw war mill-United. Mel inti tidħol f'kompetizzjoni biex taqazzu fih. Ir-Roma huma antikalċo. Ma tistax nibqgħu sejrin hekk. Nagħmlu ballun, neħku jew ġibna l-Lukaku. Għax is-sabiħ di l-ironija ta' hawn min imaqdar il-Lukaku supporters tar-Roma. Ħanina dinja. Issa dal-aħħar bix-xellu qed inroddu mhux bil-lemin. Kif jista' jkun Lukaku jiskurja lek Lukaku laqas jiġi fi ballun? Jew jidulek Dybala. Jintelef Dybala. Ma jilabx Dybala jgħidlek m'hemmx ispirazzjoni, kemm qegħdin sew. Ġifieri aħna it-tim fuq ġiex players. U aħna naraw xi kwalità ta' players hemm. Kristante. Għax Ruma mbagħad tal-filosofija tal-players qed ngħidilkom tal-ġerruma u ħsieb fuq il-players. Jien Kristante wieħed għalija mill-aqwa ċentrokampisti li hemm fl-Italja. Bla dubju. Mhux bil-fors ma jkunx tajjeb ġieri difensu. Inti qabad il-Buffon u tfaw center forward. Ma nafx xi treġiju. Imma għax midfielder defensiv da jista' jilab last man. U issa għax edna għaddejna minn perjodu jgħidlek vera kien l-lob qawwi. Ma jen bir-rispett kollu jekk qed nidħol fiċ-Champions League noqgħod nirbaħ mal-Lecce. Ma min tidni nirbaħ jiena. Mhux mal-Juve, mhux mal-Milan, mhux mal-Inter.
Importanti li terbaħ kull logħba importanti li terbaħ. Imma aħna fil-konfronti diretti faċċamu schifo għal Joel Height. U inti kif jista' jkun tiġi mal-ewwel fil-klassifika met inti konfront dirett ma terbaħx. Anzi erbaħna tan-Napli. U taf meta ġiet l-ċertezza tagħha fid-90 minuta. U konna home u Napli diżastru. Mela inti qegħdin fi żmien l-assedju sur Mourinho. Nintefgħu hemm isnasu kultant insibu gow. Mbagħad bħal xi ħaġa li niflow tiegħu biex ma ngħidix life. Għax aħjar noħodhom ċerta ironija. Li Mourinho ħoġbi kien. U dak ma jista'. L-istorja ma jista' jinnega ħadd. Biss bir-rispett kollu, Mourinho anka ġol Italja, mhux ġol Ingilterra, għax ġol l-Ingilterra rajnija kemm m'għadux irrelevanti, biex imminti sanka l-logħba tiegħek ġol Italja ġiet irrelevanti. L-aħjar ħabib tiegħi. Tħobbhom jiġru warajk il-bib tas-Sawdi lesta lik. U għaw min jiġi jgħid li l-Mourinho nieħdu mu nixtiequ mal-Ingliżi. Fġieħ il-bambin Ġesu. Xogħlu Mourinho. Issa, bħal meta għandek chewing gum qed tiġġebbidha. Imma fl-aħħar iċ-chewing gum fejn qata'. L-ikbar dispjaċillandi jiena u li qed ibagħtu is-supporters ta' Roma. U vera ddispjaċut għas-supporters ta' Roma. U ma jinxraqilhomx hekk. Ma jqomx min qed jirridikolhom f'wiċċhom. Kulħadd jaf jirkeb il-wave. Mhux ovvja. Għandi kumment. U Mourinho hemm katena ċar, ma dak issa niddiskutija ma' Seħbi Mark di il-ħaġa. Issa, il-Roma. Issa, dal-waqt ħajkonna l-impenn mal-Feyenoord. Ġifieri jiena nispera orrajt li non ċedu wesent satre. Nar il-ħadd, nar is-sibt ġej, skużawni. Nibdew ġejja żżurna waħda jisimha Ġuljetta. Ġuljetta għamlet ħsara dis-sena. By the way, ġen Roma Verona nhar is-sibt fis-sitta. Jiġifieri fl-20 ta' Jannar, issa l-konfront li jmiss. Suppost. Għax anke ma dawn m'għadniex inħossni sejf. Mbagħad wara għandna oħra suppost veraway mas-Salerni tagħna. Mbagħad għandna mal-Cagliari. Mbagħad għandna ta' San Pawl. Kulħadd ħadu li rasi, kulħadd irid il-biljetti għax ġejjin ta' Milan li naħseb id-direttur jerġa' jkun wiċċu għad-daħqa mela aħna għandna biex nerbħu l-Inter. Aħna għandna biex nerbħu l-Inter. Jiġifieri biss issa naraw fadal ftit lob sa Mejju s-Sattir is-sena. Niftakarni ġifieri anke meta kont tallim. Il-gismin jibda jgerbeb ċumpum issa. Biss nispera li naraw x'nistgħu nieħdu men ta' fejn ir-Roma. Tafu fejn ir-Roma id-disa post. Id-disa post. Tafu x'jiġifieri hu? Tafu x'jiġifieri id-disa post. L-Ewropa xejn. Jekk hemm bżonn u taf x'iridu biex naraw l-Inter 22 punt. 22 punt hemm bejn Roma u bejn l-Inter. Meta daw suppost ir-Roma kienu ħajkunu mhux sa ngħid challengers. Imma kienu
ħajkunu hemm biex jagħtu sfida l-ewwel erba' għal post fiċ-Champions League. Il-Champions League tiġi jew le min hemm fiċ-Champions League bħalissa għandu 5 punti. Tim medjokri bħalna. Jien għalija kellha ssir ġustizzja fil-futbol dis-sena. Champions League jidħlu l-Inter li minnaw l-editur flok joqgħod jixtru jikol fir-restorants u jmur paċer fillu jixrob missu tiġa qiegħed għand iċ-ċiċċo tal-belt jarmar karru tal-Inter. Ġifieri da xbajt ngħidlu hemm mixħud fil-penthouse u mbagħad għandek il-Juve li għalkemm ħajaslu bib magħhom xorta ngħid l-Inter għandhom dik leġġ. Sieħbi tal-Milan qiegħed kullu relax hemm, ġifieri għandu Champions League din. U mbagħad ġira rajtu bass mimlija meta tgħaddi tal-linja u jkun hemm kju. Hekk hemm nisħajna bħalissa u għandek Fiorentina, Atalanta, Lazio, Bologna, Napoli u Ruma. U anka Torino tant se ndaħħalhom għax ituna kedda wkoll daw għal post wieħed. Żguri, jekk ma nidħlu fl-ebda tazza tal-Ewropa, anka tal-bikkerini li rbaħna l-qatt jifraħ biha. Għax huwa għalih aħna mejtin bil-ġuħu. Jgħidlek u jgħidhom tihom di. Ħala dwar reklami. Ħallikom u issa ħammorru u ngħidu kelma ma' sieħbi is-Sur Magri. Wara reklami u xejn ma ngħidilkom ixtru minn għandhom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21-45-0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u design? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna. Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-lob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-lob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Is-Sur Magri. ċanna Karl il-lejla tajba Karl ħej. Skużi? Għetlek indiretta da San Siro. Vera, diretta. Mux kif inti apparti wara l-loba tal-bira. Fimni. Aħna sirna bħal Viagra r-Roma, għajmu l-mejtin, għax intom omtom maħna. Għaw, irridek miegħi fikla, irridek miegħi f'parti, jekk inkunu sejrin għal-gwerra ma tirsax dejjent. Le, Nejt il-ġeneral Antonello nejdu ma rridux dejja. Le, jena ħanejlek wahda wara illi ma tuħux għalik jek nejlek f'da season il-performance ta' Roma ma tantx kienet xi wahda tajba. Zero, qalbi. Xorta kif qed fil-programm inti l-bieraħ jena u inti bda nikkomunikaw ukoll ftit waqt il-logħba u x'inkonna tnejn b'xejn minn fuq. Jiena eklek il-logħba baqala. Però mbagħad x'inskurja Parades il-penalti li naħseb il-bieraħ kien l-aqwa plejer fil-ground tar-Roma, għalija u kien l-aqwa mill-plejers tar-Roma l-bieraħ, ma nafx jekk taqbilx bija jew le. Moħħi mar fil-lob tal-Milan kontra Napoli u Lecce meta kont tnejn xejn minn fuq spiċċaw 2-2. Għax naħseb kif skurajtu t-tuwan jiskom tħaltu ftit fil-logħba. Naħseb jiena. Jiġifieri naħseb kellhom momenti pożittivi r-Roma wkoll. Mela kif qed tajjeb inti. U taf kif nitkellem jiena jekk għandkom tim aħjar minna, jekk għandkom aħna kif dejjem ngħidu aħna nilgħu il-grupp ċed nitkellmu u l-Magri li ngħidlu jista' jistqarru ili ngħidlek ta' terpulna. Iva, 100%. Ili waqt il-logħba bdejt ngħidlek toqgħodx tinkwieta. Mill-bieraħ rajt moss oħra fil-ground jien. Fejn qatt Lukaku beda jiftaħ idejh għax ma tafx ballun. Però permetti li naqqa fuq dil-ħaġa. Jiena naqbel ġifieri li Lukaku ma ġivix blalen, però trid tagħti mertu lid-defensur ta' Milan Gabbia, Mattia Gabbia li għadu kemm ġie minn mal-Villarreal li bażikament ma telaqx il-Lukaku minuta minn taħt għajnejh għax jaf kemm Lukaku kapaċi jkun perikolus. Ġifieri Lukaku ma tħallaw laqqas tħalla minuta waħdu, ġifieri fil-ground, ġifieri bażikament ħanuża il-kelma swar, Gabbia kien is-swar ta' Lukaku, ġifieri. Ma nemminx illi kellu ċans illi jaħrab minn Gabbia. Mela, mela ħanidek ħaġa. First of all, nifmek li tifraħ u tuħu pjaċir irbaħtu. Biss, ma kienx test. Kien għalija biex tifraħ u tgħid jgħat on the right track. U bir-rispett kollu l-Milan u koll intom bħalna dis-sena. Ngħidu kif inhi. Mhux sejrin xi tajjeb. Għax fuq qegħdin xi tajjeb qegħdin 3 punti, 4 punti mill-Inter. Ekku. Mela. Disa. Issa, il-Milan kelkom, pereżempju jiena li oġbitni ħafna tagħkom kelkom motivatur, rġajtu daħħaltuh bħal huwa Ibrahimovic, ħajservikom ħafna. Fil-bidu tal-istaġun għalkemm jiena Romanista f'kif jiena l-iswed iswed, abjad, jiena li bir-rispett, bid-dovut rispett kienet neħħija ta' Maldini kienet għalikom daqqa ma tistax għandek ċerti nies bħal huma Zanetti għall-Inter, Totti għal-Roma, Maldini għal-Milan, Del Piero għal-Juve. Daw in-nies għandhom dik ix-xi ħaġa, għandhom dik leġġ li dawn il-partitari il-motivazzjoni hija xi ħaġa inkredibbli xi jġibu magħhom dan nies. U l-iktar wieħed li nara nobli minnhom mhux għax kien tar-Roma huwa Francesco Totti. Minħabba l-fatt li Zanetti kellu l-momenti jew mal-Inter. Maldini mawx tazza li maħax. Del Piero wara l-irġulija u ta' waqma, da kien xeba jirbaħ onuri. Jiġifieri meta għandek dawk it-timijiet jiena li bir-rispett kollu anke Roma ma nafx qed jasbu biex idaħlu l-Totti lura. Nipprova nifhimha hemm stil Ibra bir-rispett kollu. Ibra għamel għal-Milan. Mela ħafna. Imma li tneħħi isu l-Maldini mbagħad iddaħħal l-Ibra. Ħalejlek waħda Karl, jiena ħankun onest fuq dil-ħaġa ta' Maldini. L-ewwel nett naħseb il-press li bdejt issemmi Totti, Zanetti, Del Piero u hekk naħseb ħasra illi għadek rarissi players li jilagħbu għall-arma kif kienu huma, naħseb dik hija ħaġa li sfortunatament fil-futbol m'għadniex narawha.
Pero jina meta smajt li kienem konflitt bej Kardinali u Maldini li spiċċat neħħa Maldini kont imdejja. Pero jina għandi ħbib tiegħi minn Milan u kulħadd jgħid li Maldini kien daqsxejn rasu jibsa. I mean, vera li matul il-kara tiegħu ta' ħafna lil Milan, pero mbagħad ma jistax jagħmel jisu l-Milan xi mobile tiegħu jew xi oġġett tiegħu. Bażikament jiena ħankun onest, jiena rajt li fis-sajf tal-2022 naħseb ħela ħafna ħin jiġi wara Dekatelar illi mal-Milan ma tagħna xejn u mal-Atalanta brilla. Naħseb mhux brilla nemmen illi qiegħed ħafna aħjar milli kien mal-Milan. U spiċċa tilef players bħalma kienu Enzo Fernandez u players oħrajn. Ġifieri Maldini nemmen illi kien rasu jibsa minix inneħħi l-mertu li jagħmel mal-Milan li rebaħ il-kampjonat u l-leta li wara tul il-karriera tiegħu. Pero jiena nemmen illi jekk vera kif qed jindika il-Milan ħajspiċċaw f'idej investituri Arab, nemmen illi Maldini ħajerġa' ikun hemm. U iwa naqbel miegħek illi Roma għandhom bżonn il-Francesco Totti lura fid-diligenza għax wara kollu Francesco Totti lab il-logħba u ġifieri. Mela, jiena għalija. Mela, kien hemm min qal li Catenaccio pure, insomma. Hija verità. Għadu l-lok, Catenaccio. Jien minix nippretendi Roma stile kif kienu Zeman. Forsi inti tiftakru Zeman ma' Roma kienu labu l-4-3-3 daw. Sewa. Logħba tiġik 4-3, 3-2. Minix nippretendi li mmur f'dak l-estrem. Ekku. Imma laqqas li nippretendi li noqgħod nistenna li niskurjago u nistenna l-providenza tal-laq. Dak il-futbol illum ġi obsolit. Dak kien futbol. Dak il-futbol kien jgħod tal-lera. U forsi ħalala 46. Inti forsi ma tiftakrux dak it-tip ta' futbol. Il-futbol kien ħafna iktar tekniku. U kien isbaħ. U kien isbaħ. Biss, illum Mourinho jekk ħajsiblek ġiex gazelli bħal qudiem, ħajħarbtuh. Mela l-Catenaccio huwa tattiku ħafna, futbol tattiku, ma bħala ritmu huwa slow. Illum ma dikx inti issib il-players li huma slow. Illum issib żebri, żwiemel. Jiena naħseb il-bieraħ, anka l-bieraħ ġifieri bażikament Teo Hernandez il-ġirja li għamel, ġifieri biex taf it-tielet gowl. Ma nafx kif, u mhux naħseb l-iktar ħaġa li batew ir-Roma l-bieraħ nemmen li kienet fid-difiża għaliex biex jitlalek u jiġri bażikament u ċifal pasta ġiru u naħseb ix-xibka x'kien jismu l-gowl tar-Roma l-bieraħ mhux Patricio min kien hemm. Il-bieraħ lab żviljat bħala gowl. Li personalment għalija nippreferi lilu minn Patricio. Għax Patricio qed immajna. Però l-bieraħ tajjeb illi bażikament naħseb Teo Hernandez fil-vera sens tal-kelma belħu. U darba minnhom ukoll ara ta' Giroud bellezza l-gol. U darba minnhom kelkom azzjoni il-Milan tela minn nofs il-ground. Isu għaddej bil-bowling u ħabatlu l-asta dak x'ismu dak il-plejer. Musa, l-Amerikan Yunus Musa, iwa, ekku. Li għadda ġifier ma stennejtux li ħajaddi, jekk għadda minn bejn it-difiża hemmhekk turi li bir-rispett kollu kalli d-difiża tar-Roma kienet mejta. Jara, li ġarija di. Mela, id-dejjaqt nisma' attenwanti wa Smalling u għaxek jibweġġa. Di, għandkom missing il-Milan? Lillallu. Għandhom ir-Roma. Għalhekk hemm squadra, il-Lazio li jenna rekkunna. Għalkemm jamaw Lazio li di firħu tal-Lazio li jerbaħtu li jenna. Għax taf kif jinkaratu tiegħi eċetera. Għandhom raġun għalfejn jiftaħru l-Lazio id-darba li rebħunna għax kellhom naqwa tlieta u l-uniċi tliet players li għandek għandhom tajbin fil-di u rebħunna. Inajrom u di tal-armak għax jekk inti għandek tim stilel u daw jerkulek bihom hija skontata bħala dak il-Lazio tal-lik. Imma di, it-tlet stilel tal-Lazio rebħunna u l-fuq penalti li kien. U dan qed ninkwieta. Ejwa kapaċi, jew il-bira ħadda dak il-plejer għandna kif semmejnieh, jaħbad li dak il-ballun mal-lasta. Laqqas meta konna labu fit-triq ma konna narawhom. Teo Hernandez. Għalfej, għax m'hemmx tim minn Roma. Anka fħim minnhom bażikament mal-cross ta'
ta' Lejaw Pulisic bażikament għadha minn ġiex difensur u laqt il-ballon bir-ras li għal ftit ma skurjax ġifieri, bażikament taħseb id-difiża kienet letteralment kompletament miftuħa. Però tajjeb illi ngħidu wkoll Kalli ġifieri mhux qed inneħħi l-mertu tat-tim tiegħi, però tinsiex illi Dybala jinħass ħafna, ġifieri Dybala ma kienx hemmhekk, dik kienet vantaġġ tal-Milan, Mela, aħna x'qed nilagħbu tennis jew futbol? Futbol, le, darba u elf, imma Ah. u fil-ground kun 11 kontra 11 ġifieri. Però Eh. jkun naħseb ikun hemm dak il-plejer li jinħass jien. Ara, ħanilek meta jinħass plejer, meta ma jkunx hemm teamwork. Li ħaġa li Roma m'għandhomx. Mhm. Inesistenti, it-teamwork tar-Roma inesistenti, m'hemmx. Slow, ara il-passi, toqgħod tara toqgħod tanalizza. Per eżempju, jiena nħobb pjaċir ħafna l-Brighton. Tgħid li orajt l-Ingilterra, ma dan l-Brighton qed insemmilek mhux insemmilek il-Newcastle, mhux insemmilek is-City, mhux insemmilek għax dawk stellari. Ekku. Imma l-Brighton daw mix-xejn għax għandhom coach b'kartuna bajt. Tajjeb, huwa coach tajjeb. De Zerbi, u anka l-Italja onestament, jien għandi qalbi maqtuwa lir-Roma nagħmluha fiċ-Champions League. Mhux se ngħidha qabel kelli tama. Baqa naqra, ifhimni jekk jibqgħu sejrnek naħseb ħadd tiġi iktar diffiċli l-ħaġa, però tinsiex baqa Biss. ma ġifieri lob. Jien għalija jekk hemm tim li ħaqqu jidħol fiċ-Champions League dis-sena huwa l-Bologna. Ekku. Għandhom l-Alf- coach ukoll, ġifieri għandhom coach tajjeb ukoll jaf kif għandu jaħdem. Qed tagħmel miegħek ġej. X'għandhom players il-Bologna? Apparti X'għandhom? Ferguson forsi Zirgze li huwa tajjeb u għandhom il-gowl Laqas ma Għandhom nagħmlu bihom. Skorupsi wieħed għalija gowler tajjeb ħafna fis-Serja A, Naf, dak kien tar-Roma ma nafx ġara. Imma il-coach mela, jew di oħra, mela nixtieqek sejra jekk għandek bibtijak Milan iċċekkja x'hemm fis-sits ta' Milan. Għax da dis-sena Mourinho fuq pankina ta' Milan ma qatx. Sija magħkom sija mal-Inter. Ekku. Mela jinsejjer għal-gwerra bla ġeneral. Dik oħra, naqbel u tajjeb illi ngħidu wkoll biex it-tespetur ikun jafu s-sena l-oħra għal konfront bejn Milan Roma f'San Siro, Mourinho kien nieqes ukoll. Dilemma. Eh? X'inhi Ma dilemma? nafx jisu għalkemm kien naħseb fil-VIP area nemmen illi naħseb. Tagħmel differenza, enormi differenza. Jien nieħu minni b'serjetà u ħanitħaq tgħid li għadhem issemmi t-tifel tiegħek. Mela jien għandi vizzju meta nkun fil-ground immur nara t-tifel da. Jew tifel żgħir. Impoġġi wara l-lasta difiża minnhom. U ġien innota ħares. Issa immaġina daw. Marru għal-gwerra ma iħarsu ma jfissux il-ġeneral. Ekku. Mhux kollu demoralizzazzjoni da. Ma jkollokx jisu. Però ukoll naħseb Mourinho li għandu tort f'dil ħaġa. Mourinho naħseb li għandu f'ħaġa oħra naħseb ukoll. Illi il-bieraħ Mourinho naħseb huwa dak it-tip ta' bniedem illi iħobb jibni it-tim tiegħu u ma jafdax fidej l-assistenti tiegħu. Nemmen illi minn kienet jidderġi Roma l-bieraħ naħseb jisu m'għandux dak il-kuntatt mal-plejers. Naħseb. Ma efimni, ara jiena li nemmen di. Li Mourinho kien coach kbir, anzi, let me rephrase it, kien coach enormi, naqbel 200%. Meta ġi Mourinho mar-Roma, u ġi mar-Roma with all due respect, għax kieku da kien għadu tajjeb maħtuf l-Ingilterra. Tara xej. Ekku. Sfortunatament, inti ma tiftakarhomx, jien niftakar il-Milan u dak il-Milan kontu pjaċir il-Milan ta' Sakki. Tal-Olandiżi. Il-Milan ta' Capello niftakar tara l-Van Basten il-Gulitur Rijkaard. Ekku. Dak kien U mbagħad żmien. kellek l-Inter kellhom il-Mattajus u kellhom il-Breme. Ir-Roma kellna l-Voler. Meta qed insemmu daw kienu krem della krem tal-futbol. U l-futbol Taljan dejjem nieżel. Jiena lija bir-rispett kolli kulħadd. Jiena lija il-futbol Taljan sar illum ekwivalenti
tal-futbol Skoċċiż. Le sar ġifieri li jiena naħseb il-livell dejjem nieżel ma dekx tara plejers kbar li jmorru l-Italja, però kien hemm ħaġa oħra inti semmejt il-Milan ta' Sakki u Capello. Trid tgħid li kien hemm ħaġa oħra li luz fortunatament ma dekx issiba x'kien hemm Silvio Berlusconi li kien il-President tal-qalb, li kien il-President li jħobb il-Milan u li kien supporter tal-Milan. Meta kienu jien niftakar meta bdejt insegwi Milan fl-2006 u meta fl-2007 kienu rebħu Champions League, taraħ jifraħ qisu tifel żgħir. Jiġifieri hemmhekk tara l-qalb x'kienet, illum sfortunatament kulħadd tan-negozju. U trid tara ħaġa oħra. Berlusconi huwa wieħed mill-ftit presidenti li jifhem fil-futbol. Dik oħra kienet Dak huwa bonus, u kellu wkoll il-Galjan u l-Brajda miegħu li Jiġifieri kienu full time tagħhom fil-futbol. Però illum sfortunatament il-ħaġa li ġatja jiena ħanieħu mill-Milan minn Berlusconi għal Jon Konkli għall-Elliot u issa għal-Redbird, ġifieri bażikament it-target ta' Redbird naħseb jiena Kardinale li huwa l-President l-owner li għandu l-Milan qal illi jrid ikun Berlusconi t-tieni. Jalla jkun Berlusconi t-tieni, però jien naħseb illi t-target tiegħu huwa li iħaffef biex iġib il-permess tal-ground għax meta inti jkollok il-permess tal-ground, il-ground ħajola l-valur tal-klabb u jibjaw u jġib iktar flus. Jiġifieri llum kollox sar negozju, ma dak xara dak il-President tal-qalb. Kifet? Mela, kemm inżid xi affarijiet hekk. Mela, hawnhekk għandna qed naraw il-messaġġi fil-fatt u għaw messaġġ ta' Edin Vella li qed jogħġobni. Jien ħaġa li timpressjonani f'Mourinho li għandhom torti referis, il-midja, il-pitch, il-furnar, it-temp, id-dentist, il-kappillan u t-teacher tal-mezz. Immu qatt m'għandu żball. Prosit Edin, meta trid immorru niklu ikla għand il-Katalan. Li għat li għamet mill-sponsors tagħna. Ma importax nistidnu hemm Sur Antonello għak jew bekk ħadda doppja l-lejla l-Katalan. Jiena Għandek mitter, skużani, qed nirrispondi l-Edin, Edin naqbel miegħek mhux 100%, miljun fil-mija. U jiena bir-rispett kollu ma dawk in-nies ta' ċerta supervja ma timxix. Fil-fatt l-ewwel dnub li beħtilfu il-glorja u l-ħajja ta' dejjem u l-ena ta' dejjem, il-bnedmin taf x'kien id-dnub ta' supervja. U sfortunatament Mourinho dik għandu biex ibih containers u naqbel miegħek prosit. Jiena kif qed tajjeb inti naqbel ħafna ma' Sur Adam Vella li għadda tal-kont għaliex naħseb Mourinho minn istejjer żball minn mal-Inter huwa l-unika klabb illi ma telaqx bit-trumbetti minn miegħu. Għadu jħobbhom. Għadu sal-lum u jiena nemmen li l-karrat jew hemmhekk jalaqa, però Ma naħsibx ta' jiena m'iniex fan ta' Mourinho laqqa xejn, però ħaġa oħra illi ngħidu huwa naħseb il-coach illi rebaħ kollox mal-Inter, però naħseb kellu tim kbir bħalma kienu Milito, Schneider, Campia, Soqeto, Ġosesor u Lucio, illi naħseb żgur minn tix ħadd ikkumparah mat-tim tar-Roma, però nemmen illi tar-Roma kif jgħid illum. Però naħseb illi kif qed tgħid inti u l-istess għal Stefano Pioli, naħseb iż-żmien ta' Mourinho mar-Roma wasal fit-tmiem jekk ma jitlux ovvjament tal-kompetizzjonijiet Ewropej. issa għandna ġiex tiħbib tagħna għandna il-Rodrik Cardona u Marilis Jean-Pierre Chantar qed jgħidu li Pioli għar-Roma. Mela, ħannara naqax Jien ma naħsibx li Pioli jiġi mar-Roma, jiena ġifieri dak jiġi għar-Roma naħseb li mhux se navvanzaw xejn, jiena li hija misshom. Fl-opinjoni tiegħi x'għandhom jagħmlu. Roma jaraw kif hemm Conte barra, jaraw jaħtfuħx u jridu fil-frassess. Jafu sens. Skużani, tajjeb Ma importax. illi ngħidu illi jiena wkoll smajt illi Pioli għal mar-Roma u nemmen illi naħseb l-affarijiet hemm ixir, però ma naqbilx miegħek illi bi Pioli ma tagħmilx progress ħanejlek għaliex jekk imorru lura fil-bidu tal-istaġun 2019 u 2020 il-Milan kienu bdew b'Gianpaolo fl-ewwel 7 logħbiet 4,000 u 3 rebħiet, ġifieri bażikament konna f'14 il-post tal-klassifika. Ovvjament, kif ġie Pioli, bażikament bdew ġejjin ċertu riżultati u niftakar ukoll f'Jannar kien żied kien ġie wkoll Ibrahimovic illi spiċċajna ġejna is-sitt fil-kampjonat. Tħanna fl-Ewropa League fis-sena 2021 taħt Stefano Pioli tħanna fil-Champions League wara nuqqas ta' 7 snin fl-2022 irbaħna l-lig u is-sena l-oħra wasalna semi-final ta' Champions League. Għalkemm illi naqbel li Stefano Pioli kellu jitneħħa minn coach għaliex kulħadd jaf il-verità kif il-Milan daħlu fiċ-Champions League wara li ġew
il-natat il-penalità il-Juventus, pero sissa qed jidher li Milan ħajtlu fiċ-Champions League komdi wara li fallew il-Bologna u l-Fiorentina. So naħseb li Stefano Pioli kapaċi jaqgħad it-tim ma naqbilx miegħek illi jekk Stefano Pioli jinħatar coach ma' Roma mintom x'ħadd morru l-qudiem. U plus li għal Conte qed tissemma ħafna magħna u anke man Napli. Mela, kellek tatini l-option, jiena żgur preferi l-Conte. Inħobb kemm inħobb il-De Rossi għal-issa għadu żgħir għalkemm jaf l-ambjent ta' Ruma u kemm hu dedikat għax naħseb jinħaraq, jiġifieri jekk ir-Roma jridu jibnew sura, naħseb hemm bżonn ta' Conte, hemm bżonn lura bħala DG Walter Sabatini għalija l-aħjar DG li qatt kellhom ir-Roma, dak li ġab il-varji Salah, Hellesen, Marquinhos, jiġifieri dak naħseb l-unika ħaġa li għamlu sura l-Amerikani ta' Pallotta kien li kellhom lil Sabatini bħala DG. Issa, pereżempju, jekk jiġi ċans offerta tajba għal Dybala nneħħih, Lukaku speċjalment issa kif ġejjin il-liġijiet il-ġodda l-Italja qed nara remot tal-permanenza tiegħu u r-Roma naħseb jiena l-aħjar issa jaqbdu u jirriformaw ruhom sew billi jagħmlu u jagħmlu jinvestu f'ħafna żgħażagħ jew bekk reġa' nħela l-ħin u ngħidlek biex ma noħodix bi kbirek jibqa' l-proġett ma jsirx tie ground li di ħaġa ġusta kemm fuqna u kemm fuqkom imma tagħna għandna iktar saga. Il-timijiet Taljani l-ewwel ħaġa li għandhom x'jagħmlu hija li jkollhom il-ground tagħhom. Din hija ħaġa illi ma nistax ħan nitkellem fuq il-każ tal-Milan. Mela, jiena naħseb kull resident fl-Italja u dettan tal-futbol jixtieq jara iktar klabs Taljani javvanzaw fuq livell Ewropew. Għax jiena nemmen illi m'hemm ħadd il huwa l-livell ta' Real Madrid u Manchester City fl-Italja. Qegħdin sissa naħseb. Allura jiena ma nistax nifhem. Millux tkellem Ancelotti u qal ħaġa. Qal kif nistgħu nippretendu l-futbol Taljan jimxi l-qudiem jekk ħanibqgħu nagħtu l-kedet it-timijiet tagħhom biex ikollhom il-ground. U naqbel miegħu 100%. Għaliex kif ġiet ir-regoli issa l-ewwel semmejt il-Berlusconi ta' Gullit Ricardo Van Basten. U kien millux diskussjoni ma' wieħed edna kif kardinali l-owner ta' Milan bħalissa ma jġibx plejers ta' daw il-livell wieħed mill-biljonarji fl-Amerika. Mela first of all dak iż-żmien Gullit Ricardo Van Basten Berlusconi kien xtrom 40 miljun. 38 biex inkunu eżatt. Illum b'40 miljun m'għandek xorti tixtri. Plejer tajjeb, u dak iż-żmien fi Berlusconi ma kienx hemm il-financial fair play Karlu daw l-affarijiet. Ġifieri bażikament inti. Imma l-financial fair play għal min qiegħda. Għal min iridu għax nemmen il-PSG, City u anka l-Inter li għandhom 800 miljun dejn b'rispett kollu lej l-editur illi hemm bżonn tieħu iktar. Għandu xi xejn fl-Inter jew ma konx naf għadi ħalli nitolbu fil-park. Ma nafx kiex għandu mhux m'għandux. Però nemmen illi midħul tal-grounds nemmen li klabs Taljani jġibu presta ċertu livell u forsi jkunu kompetizzjonijiet f'Ewropej. Jiena ngħid il-Milan kien naħseb l-iktar tim Taljan li rebaħ Champions League u l-iktar tim Taljan li wasal f'livelli ta' finali fil-Champions League. Jiena nemmen li tkun hemm xi ħaġa li l-klabs Taljani jkollhom idħol minnha u nemmen illi għandhom ikunu il-grounds illi jġibu daw it-tip ta' flus. Hija huwa minnu. Per eżempju, tieħu tmur tara l-Bayern, ġieri mort l-Allianz Arena. Le. Tal-Munich, xi darba mur qed ngħidlek bil-mużew kollu. X'għandek introjtu il-ħin kollu ġejda, kulħadd ġej jagħmel house visits u jara l-affarijiet, il-ground visits. Issa, għandna ħabib tagħna kien Sapjano. Ma nafx id-domanda jekk hux diretta lik jew diretta lija, x'taħseb bejn il-logħba tal-bieraħ compared ma tal-Koppa Talja? Sorry, mela, x'taħseb għall-logħba tal-bieraħ compared mal-Koppa. Jiena naħseb nistgħu wixbu għatnejn għax it-tnejn li aħna qlejna mill-Koppa Talja, ġifieri nistgħu wixbu għatnejn li aħna. Roma, onestament, dil-istilla tal-fidda naħseb jaslu biex jagħmlu oħra li xi qaddisa nkurunata imma aħna l-dil-istilla nittewbu għalija żmien. Jiġifieri
sa kien warajna u qabizna u ħada. Tifhimni, nerġa' ngħid, tal-Lazio dejjem waġġa telfa. Qed ngħid li mhux vera, vera. Ekku, derbi u xini. Imma mbagħad li jerpulek bla laqwa li tal-għandhom mhux hemm għalija straġi. U għalhekk jiena meta bdejt ngħidlek minn qabel bdejt ngħidlek magri. Ta' x'qalbek ħaterpunna. Ta' x'qalbek għax nżilna livell abbiss. Fil-fatt anke l-bieraħ mela di mhux oħra għax din jaħraq Mourinho. Mela għax ġabu plejer anke zopp jilagħbu. Imma x'ġabu l-PS ma jilagħbux. Jiena għalija dis-sena ħa pjaċir għax kellna attakkant. Lis-sena l-oħra tajna ħafna chances, ħafna opportunità, ma għamel xejn. Dis-sena il-bidu li lab kien tajjeb ħafna, tal-Belotti qed ngħid. Ekku, fimtek mill-ewwel. Sparixxa bir-radar. Sparixxa bir-radar. Ġal fejn. Mela x'ma ġibtux jiena u għandi anke dis-supperi, ma mela ġibtux jien per ħażin. Kelli bżonn fil-ħajja jien affarijiet li suġġeraw li ħadd ieħor għamilt il-fortuna tiegħi minnhom. U bekk ngħid li jien Mourinho u anke inti kif bdejt titkellem fuq foti, jaf hija raġuni oħra li tiftakeret li għax isu ma jafhom xi affarijiet hekk. Ekku. Ġifieri qegħdin on the mix. Jiena naħseb fuq ħan ikkommenta fuq il-logħba tal-Koppa tal biex iwieġeb il-kumment tal-ħabib tagħna. Jiena naħseb it-tort kien kollu tat-tim ta' Milan, ġifieri mhu ħanati tort il-ħadd, għax illi tiskurja u jħeb xejn. U mbagħad iġbulek id-draw mal-ewwel, dik hemmhekk turi li d-difiża ma kienet xejn għax jiena stennejt li fil-ħafna nagħlqu jħeb xejn. Għalkemm kien hemm penalty li ma kinux jingħata favur Atalanta per ma tistax neħilhom il-mertu, però din ħaġa li naħseb kif ġabu n-nadru wara 10 minuti jiena stennejt li l-avventura ta' Milan fil-Koppa Talja ħadd intemm hawnhekk. U fil-fatt hekk ġara. Għaliex naħseb hemmhekk l-Atalanta rabbja moral qawwi u naħseb il-Milan kienu maħsudin. U l-Atalanta tinżiex kien għadhom ġejjin minn magħna, ġifieri kellhom moral qawwi żguru. Ekku. Ġol Olimpico. Ekku. Għax anke din ma nistax nifhem Roma, tant morna ħażin dis-sena li anke l-Forti Olimpico qed jaqa'. Ma nafx jekk qatt mort, imma li tmut kompli ġo dak il-ground. Minn barra U għandek dawk in-nies jagħtuk dik l-inċitazzjoni ta' dejjem kien qed ikun sold out. Xiridu iktar daw. Ekku. Karl, manna u kummenti ieħor ta' Rodrik Karwana jiena lija tiġi offerta għal-lejaw inqaxtu ma tistax tilabbih jimxi fil-ground. Tajjeb kemmu tajjeb ma tistax jagħmel azzjoni waħda minn xi 10. Kontra qalbi ħajkollu wieġbu illi għandu raġun fuq dil ħaġa jiena qed nistenna ħafna aħjar minnu beda season bit-tajjeb però naħseb bisu minn nofs Deċembru law minn kif bdew istaġun tal-festi jew għadu bil-hangover tal-festi ma nafx, però mhuwiex itina dak illi qegħdin nistennew minnu plejer illi għandu 7 miljuni fis-sena illi naħseb huwa l-aktar plejer imħallas fit-tim ta' Milan naħseb wieħed mill-iktar li mħallas fl-Italja jiena qiegħed nistenna ħafna aħjar minnu. Bażikament il-bieraħ li tnejn li aħna qbilna li t-tifisa ta' Roma ma kienitx fl-aqwa tagħha anzi kienet ħażina immens, però biex ma jirnexxlux jgħaddi kważi qatt nemmen illi xi ħaġa għandu lejha u nispjera li kifet meta kont individwalment fil-programm Ibrahimovic għandu bżonn ittieħed beżbiża tajba. Mela, il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna. Spiċċaw, kellek tħallina Sun Antonello, inna naraw diretturi ġejru għaw. Good night, għaw, direttur. Biex għax aħna meta nintafgħu nitkellmu. Tant nieħdu pjaċir aħna. Anke meta niltaqgħu flimkien kollha nitkellmu. Kif taraw l-animu bejnietna. Ekku, u niftehmu ħafna ġifieri m'hemmx pika u hekk ġifieri kulħadd jgħid il-verità fuq it-tim tiegħu. Jiena ħaġa waħda li nixtieq hija li jiena onestament Berlusconi kellu rabta tajba mar-Roma. Ġifieri bażikament Ancelotti beda minn mar-Roma. Ħassra li qed naraw it-tim tar-Roma naqa' fi statek, nispjera li almenu jispiċċaw biex jieħdu post. U ma kienux daw l-aspetti TV, għax meta inti tara ġibtux ma ġibx. Imma, għax hawn ħajwaħlulna multa mill-broadcasting. Għana biex nitċajtaw. Mela, jiena kemm infakkarkom fil-programmi l-oħra li konna aħna tal-YouTube, apparti minn hekk,
il-video li jmiss ħajkun tal-ħabib tagħna Bianconero d'Italja u Bianconero de Malta, is-Sur Mark, u mbagħad ħaj jitkellem jiġifieri iktar tard din inġimgħa fuq il-logħba tal-Juventus li ħajkollhom ma' Sassuolo. U is-Sur Magri Jiena fakkarna f'min għallana x'nieklu. ekku, grazzi Karl, diskussjoni interessanti men, grazzi wkoll Antonello. Nirringrazzjaw l-sponsors tagħna Barber Room, Catalan Game Breaker Spaces u Kimi Klim Malta. Nawguralkom minn qabel l-ġimgħa tajba, grazzi tal-li kontu magħna x'kall il-lejla kellna ħafna kummenti u kollha ma lħaqniex wiċibnihom kollha u kien hemm ħafna persuni live qegħdin jarawna, grazzi mill-qalb. Aħna nerġgħu nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla, l-lejl tajjeb. Warajtu f'daqqa waħda Mark, barajja mar id-dawl għax il-ħut qegħdin protesta, għallu li ħanqogħdu hemm bid-dawl il-lejla, rispett tiegħek. Ekku, grazzi u l-lejl Narawkom, good night. tajjeb, ċaw ċaw.